Eluf ta' persuni kmini filgħodu spiċċaw maqbuda fit-traffiku wara li triq li kellha tinfetaħ fil-5 ta' filgħodu sa 8 kienet għadha magħluqa. Fi kliem sempliċi, triq arterjali spiċċat magħluqa l-aktar minn 3 sigħat wara il-ħin pjanat illi fih kellha tinfetaħ. Il-kaos fit-toroq tagħna żviluppa wara li Infrastructure Malta għalqu parti minn triq reġjonali fid-direzzjoni lejn Pembroke, buħud jispiċċaw kważi siegħa u nofs iġġammjati fit-traffiku. Madwar ġimgħa ilu permezz ta' post fuq il-medja soċjali, Infrastructure Malta kienet ħabbret dawn ix-xogħlijiet fl-inħawi tal-Lights ta' Paċivil. Madankollu kienet saħqet illi triq kellha tibqa' magħluqa sal-5 ta' filgħodu u mhux sal-ħin tar-rush hour. Imbagħad matul il-jum fuq Facebook, il-Ministru responsabbli mit-toroq Chris Bonnet ikkonferma li r-rotta ta' triq reġjonali damet sa 8:09 ta' filgħodu sa ma nfetħet, dan meta kellha tinfetaħ aktar minn 3 sigħat qabel. Chris Bonnet qed jgħid illi dan id-dewmien kien dovut għal problemi fit-tqejjid ta' xi konkos. Il-Ministru qed jgħid li żviluppaw xi komplikazzjonijiet waqt it-tqejjid tal-konkos bħala parti mix-xogħol f'din ir-rotta u bekk it-triq baqgħet fuq lejn waħda u nħoloq bottleneck illi kkawża traffiku kbir. Il-Ministru qed jgħid li l-kuntrattur se jerfa' responsabbiltà. Għal din l-istqarrija ħafna nies wieġbu bil-frażi inkompetenza, gvern tat-teatrini, il-Ministru għamel minestra. Intant fuq il-medja soċjali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fakkar kif 11-il sena wara u wara s-suppost investiment ta' 700 miljun euro fit-toroq qegħdin preċiżament qar milli konna iġġammjati fit-traffiku. Dan huwa riżultat ta' nuqqas ta' pjanar u nuqqas ta' traffic management mill-Gvern Laburista. Bernard Gregg assigura illi bi Gvern ġdid Nazzjonalista ikun hemm traffic management serju effettiv, illi ma tingħalaqx 1000 triq f'daqqa u li jkun hemm inċentivi u investiment biex jiġi mħeġġeġ trasport alternattiv ħalli l-poplu jasal minn post tal ieħor f'ħin effiċjenti.